Insemmilkom ħbib u nilqgħukom għal din ir-riflessjoni ta' kull ġimgħa. Il-ħadd li ġej jekk Alla jrid sejrin niċċelebraw it-28 ħadd ta' matul is-sena. Xi snin ilu sirt naf wieħed raġel sinjur ħafna, li kellu ġi xi tfal u dan meta miet barra il-proprjetà kbira li ħallilhom garaxxijiet, djar, flezzijiet u ħafna biżniss ieħor. Dan ħallilhom somma kbira kull wieħed ta' flus. U somma kienet ta' miljun lira dak iż-żmien. Wieħed mit-tfal kien bilaqal ħafna u x'għamel qabad dawn il-miljun lira u investihom. U wara xi żmien irnexxielu wara li għamel kumpanija għalih, irnexxielu jkattar qatih, jkattar ħafna il-ġid. L-ieħor, it-tifel l-ieħor, xtaq isir sinjur mill-ewwel. U allura x'għamel? Għamel l-iktar ħaġa żbaljat li qatt se tagħmel. Mar jilabhom il-kazino biex isir miljonarju mal-ħajr. U mal-ħajr ftaqar, għax mhux biss tilef il-kazino, mhux biss tilef il-miljun lira li ħallilhom issiru, imma tilef ukoll ħwejġu kollha. Għax beda jipprova jġib lura dawk il-miljun li kien tilef. U allura beda joħroġ minn ġewwa u jilab, imma tilef kollox. Anzi tal-kazino ħennew għalih u bdew jagħtuh ikla kuljum biex jitaffulu il-ġuħ tiegħu. Ħbieb, l-iktar teżor li qatt nistgħu naħżnu fil-ħajja tagħna huwa li jkollna l-erf l-aqal. U ħbieb, x'inhu l-akbar erf, l-akbar aqal? L-akbar erf, kif tgħidilna l-kelma ta' Alla illum, huwa li ma tkunx qalbek marbuta ma' xejn ħlief ma' Alla. Għax Alla biss jista' jagħtina raġuni għalfejn ngħixu, għalfejn immutu. Għax jiena u intom bħala bnedmin m'aħna ser nieħdu xejn magħna la flus, la proprjetà, l-ebda ġid. Dak li sa nieħdu magħna f'dawn idejna huma il-ħwejjeġ sbieħ u l-imħabbiet li aħna nkunu urejna lil dawk ta' madwarna. Ħbieb, fil-Vanġelu sejrin naraw kif żagħżugħ għani kollu ħerqa ġi jistaqsi l-Ġesu x'għandu jagħmel biex jikseb is-saltna, biex jikseb il-ħajja ta' vera. U Ġesu għaraf x'kellu bżonn u qallu biex jinqata' mill-ġid li kellu. Imma dak kien attakkat ħafna. Kellu ġibda kbir qalbu kienet marbuta wis mal-ġid u allura tilef l-iktar ħaġa importanti ma kellux aqal biżejjed biex jħalli kollox u jimxi wara il-mulej. Għax dak li jagħtik gost li jagħtik ferħ tassew mhux li tagħmel fattik ta' rasek imma li tagħmel dak li tixtieq il-qalb ta' Alla. Għax dak li tixtieq il-qalb ta' Alla, dak li jixtieq Alla minnek, ir-rida tiegħu dejjem iġiblek serħan, dejjem iġiblek paċi. Għax wara kollox, x'inhu l-iskop ta' ħajjitna, tal-eżistenza tagħna? X'għamilna ferħana? Hija l-imħabba ta' Alla, l-imħabba ta' Alla ġewwa fina. Wara kollox, jiena u intom qegħdin ngħixu biex inħobbu lil Alla, kemm hawn f'din id-dinja u kif ukoll fl-eternità. Dan huwa l-ferħ tagħna. Li nħobbu lil Alla m'hawnx ferħ akbar minn dan. Għax kull għena ieħor din id-dinja jispiċċa. Dak li jibqa' hija li tħobb lil Alla. Dan huwa l-awguri għalija u anke għalik ħabib. Nixtieqlek kull paċi u ġid. Insellimek.